F'intervista waqt attività politika f'Witilajn, il-Prim Ministru Robert Abela ta' aħbarijiet sbieħ għall-iskalin. Il-Prim Ministru wiegħed li fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid immexxi minnu l-art taż-żonqor li kienet għall-iżvilupp tal-Università Amerikana ta' Malta se tingħata lura lin-nies. Issa li ttieħdet din id-deċiżjoni l-għażla hija f'idejn in-nies jilli wieħed huwa li jekk nerġa' ningħata l-fiduċja fl-ewwel mandat tiegħi bħala Prim Ministru fl-ewwel 100 ġurnata l-art taż-żonqor tingħata lura lilkom in-nies. Robert Abela spjega wkoll kif beda l-proċess sabiex l-impjant ta' riċiklaġġ f'Marsa Scala jingħala u jingħata lura lill-poplu u bekk il-familji jkollhom żona miftuħa oħra fil-pajjiż. Illum se nkompli nagħti aħbar oħra sabiħa għall-residenti ta' Witilajn. Beda l-proċess biex l-impjant ta' riċiklaġġ jibda jingħalaq. U hemmhekk ukoll diġà bdiet tonqos l-attività relatata mal-proċessar tal-iskart u meta jingħalaq il-proċess biex l-impjant ma jibqax jipproċessa aktar skart. Taf se jkun ifisser hemmhekk 20,000 metru kwadru ieħor ta' art ta' spazju aħdar għar-residenti ta' Witilajn u għall-komunità kollha b'mod ġenerali. Hawnhekk il-Prim Ministru anke b'referenza għal proposta fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista għal kif il-politika tal-Partit Laburista hija li tagħti aktar spazji miftuħa lin-nies. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-proġett proposta marina u b'mod ċar saħaq li rid jisma' lin-nies. Għalhekk meta ikkunsidrajna dan kollu, meta bqajna nisimgħu lin-nies, nemmen illi l-aqwa deċiżjoni fiċ-ċirkostanzi kollha hija li dan il-proġett jieqaf minnu fih. Dawn l-aħbarijiet pożittivi ntlaqgħu b'ċabċib kbir minn dawk preżenti. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-proposti l-oħra li qed jippreżenta l-Partit Laburista fuq tnaqqis fit-taxxa għal ħaddiema u n-negozji. Intant Dr. Abela qal kif il-Partit Laburista se jibqa' jagħti serħan il-moħħ lill-poplu Malti u Awċi li l-ekonomija tal-pajjiż se tibqa' tikber u bekk kulħadd ikollu kwalità ta' ħajja aħjar.